Fi żmien li ġej il-Prim-Ministru Joseph Muscat mistenni jagħti parir lill-President ta' Malta dwar li ma data tkun l-aħjar għar-referendum abrogattiv fuq il-kaċċa fir-rebja. Ħabbar dan il-Ministru għall-Ġustizzja u Gvern Lokali Owen Bonici. Il-Ministru spjega kif il-mekkaniżmu biex toħroġ din id-data beda l-ġimgħa wara nofsinhar stess, ftit siegħat wara l-inqrat is-sentenza. F'dan l-istadju r-reġistratur tal-qrati għadda kopja tad-deċiżjoni tal-qorti lill-President ta' Malta. Bonici fisser kif skont il-liċi d-data referendum se tkun mhux aktar kmieni mid-disa ta' April u mhux aktar tard mid-disa ta' Lulju. L-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali li suppost isiru fl-14 ta' Marzu issa se jiċċaqalqu biex ikunu fl-istess jum tar-referendum. Il-Ministru Bonici qal li l-Gvern joqgħod għad-deċiżjoni tal-Qorti Kostituzzjonali bi sħiħ u bla ebda riservi. Barra minn hekk il-Gvern se jkun qed jara li l-eżerċizzju ta' tħaddim ta' demokrazija jsir bl-aktar mod miftuħ u trasparenti. Meta jkun hemm referendum abrogattiv, jiġifieri referendum biex jitħassar liġi, hija l-Qorti Kostituzzjonali li tagħti d-deċiżjoni tagħha. Aħna naturalment imbaxxu rasna għal dak li tgħid il-Qorti Kostituzzjonali u allura l-obbligu tagħna huwa li naraw li l-proċess ikun wieħed demokratiku trasparenti kif inhu mistenni f'soċjetà demokratika. Din is-sena ħad tkun ukoll l-ewwel darba li żgħażagħ ta' 16-il sena jistgħu jivvutaw. Iżda billiġi dawn jistgħu jivvutaw biss fl-elezzjoni tal-Kunsill Lokali u mhux fir-referendum.